Fil-qorti jingħad kif madwar $5.5 miljun Amerikan mill-profitt li sar fuq il-beħ tal-magni tal-istampar lill-kumpanija Progress Press inqasmu bejn Keith Schembri, sieħbu fin-negozju Malcolm Sherry u l-eks diretturi maniġerjali tal-Allied Newspapers Adrian Hillman u Vince Buhaġar. Dan ħareġ waqt ix-xhieda tal-Ispettur Joseph Sherry fil-każ kontra Keith Schembri, missieru Alfio Schembri, Robert Zammit u Malcolm Sherry. Fost l-akkużi li qed ikunu mixlija bihom hemm ir-reat ta' xhieda falsa, korruzzjoni u falsifikazzjoni. Hekk kif bdiet il-kumpilazzjoni tax-xhieda, l-Ispettur Joseph Sherry xehed kif dan il-profitt tqassam f'numru ta' kontijiet offshore sakemm waslu għand dawk li kellhom jirċivuhom. Il-qorti semmet kif il-kumpanija Progress Press spiċċat ħallset madwar $6 miljun Amerikan iżjed milli kellha tħallas biex tixtri l-magni mingħand il-kumpanija Casco. L-Ispettur Sherry xehed kif dan kien każ ċar ta' tixħim sabiex il-magni jinxtraw mingħand il-kumpanija Casco. Huwa xehed ukoll kif id-diretturi ta' Nexia BT, Brian Tonna u Carl Cini għamlu l-arranġamenti neċessarji sabiex ikunu jistgħu jsiru dawn it-tranzazzjonijiet. Xedet ukoll l-Ispettur Anne-Marie Xwiereb li qalet kif fil-konklużjonijiet tal-inkjesta il-maġistrat kienet qalet li ma nstabux provi li juru li Keith Schembri irċieva xi kickbacks minn Brian Tonna tan-Nexia BT fuq il-programm ta' ċittadinanza b'investiment lil 3 persuni ta' nazzjonalità Russa. Hija madankollu kkonkludiet li l-verżjonijiet ta' Keith Schembri u Brian Tonna dwar self bejniethom mhumiex kredibbli. Għalhekk l-inkjesta kienet talbet lill-Kummissarju tal-Pulizija sabiex jinvestiga aktar fuq ċertu punti. Hija spjegat ukoll kif Hillman kien jaħdem bħala konsulent tal-Schembri mis-sena 2001 wara ftehim verbali bejniethom. Id-difiża talbet sabiex il-qorti ma tagħtix digrit illum dwar il-ħelsien mill-arrest tal-akkużati iżda tistenna sa tnejn fejn ser isir il-kontroeżami taż-żewġ spetturi. L-Ispettur Joseph Sherry xehed ukoll fil-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Vince Buhaġar, l-eks direttur maniġerjali tal-kumpanija tat-Times. Huwa spjega kif dan ukoll kien irċieva flus fuq servizzi ta' konsulenza għall kumpanija Casco li għalihom ma ħareġx invoices. L-Ispettur kompla jixhed kif fl-2009 il-Progress Press applikat għal fondi mill-Malta Enterprise. Il-Malta Enterprise approvat l-applikazzjoni f'Lulju tal-istess sena. Id-difiża stqarret li mhux ser tkun qed tikkontesta l-provi mresqa prima facie u għalhekk il-qorti poġġiet lil Buhaġar taħt attakkuża.